L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA għat-tieni darba fi ftit jiem waqfet xogħol illegali li għaddej f'wiet irda f'Ħażebbuġ. Dan wara li s-sibt fuq ordni ta' Infrastructure Malta il-ħaddiem jaraw l-enforcement notices tal-ERA kif ukoll il-pulizija li ntbagħtu fil-post. Net News saħansitra skopra li dawn in-notifiċi tqattaw, tafġu u ntremew. Fl-isfond ta' dan kollu l-Ministru Ian Borch, responsabbli minn Infrastructure Malta, għażel li jmur tard fil-Parlament biex jevita l-ħin tal-mistoqsijiet. Biex nistaqsi ir-raġuni għaliex il-Ministru Ian Borch mhux qiegħed fil-Kamra. F'dan il-każ il-Ministru Borch se jkun fil-Kamra ftit aktar tard. Fl-assenza tal-Ministru Ian Borch, il-mistoqsijiet ġew diretti lid-Deputat Chris Saġus, responsabbli mill-Awtorità tal-Ippjanar li ħarab milli jwieġeb bl-iskuża li mhux infurmat. Peress li x-xogħol qabeż il-footprint tat triq oriġinali, jekk sarux applikazzjoni mal-planning biex isir dan ix-xogħol u jekk ma sarux dawn l-applikazzjonijiet x'inhi r-raġuni li x-xogħol baqa' sejjer. M'għandix din l-informazzjoni, Sur Speaker. Bir-rispett li kulħadd da xogħol li qed isir minn Ministeru l taħtu ta' Planning Authority. Aċċettabbli li wiet bħal wiet irda jinqala mill-iħnet jintefa' il-konkos fih u jsiru xogħlijiet bla ebda awtorizzazzjoni jew permess tal-awtoritajiet. Sempliċi, Sur President, m'għandix din l-informazzjoni. Fil-Parlament saru wkoll mistoqsijiet dwar diversi proġetti oħra li saru minn Infrastructure Malta. Fosthom triq il-marfa fil-Mellieħa hawn id-Deputat Robert Kutajar talab ċertifikati li jiggarantixxu li x-xogħol sar sew. Apprezza il-kollega li m'għandix tal-informazzjoni, però ħawassal il-messaġġ lill-Ministru. Minkejja li din it-triq qabdet tisfronda, ironikament Chris Saġus ftaħar li x-xogħol li qed isir huwa ta' kwalità. Ix-xogħlijiet li qed isiru skont l-istandards mitluba llum. Il-flus li qed nofqu qed ikollna xogħol tal-aqwa kwalità. Ħarab milli jwieġeb ukoll dwar triq St. George b'Żebbuġa hawn ir-residenti qed jitkarbu biex tittieħed azzjoni minħabba li din spiss qed tispiċċa marqa bil-karozzi għaddejjin mill-ilma baħar.